Silvio De Bona għallum mux għal-ħajar tal-ħal kien ta' xina ħallas dak il-pagi ta' XYZ. Sajmi bużut il-ċaħat. U Sajmi bużut il-ċaħat. Le, zom, stop, pause. Sajmi bużut il-ċaħat. Sewa. Għallu le, mux vera ma tħallis il-pagi, għallu daw kienu reklami. U Silvio De Bona għallu kienu zik mux reklami, dawk il-pagi ta' 1, 2, 3. Xenu jieġri? Min flok daw jatuk il-donazzjoni skont il-liġi tal-finanzjar tal-partiti, jgħallek ismaħu paċenzja, ġdawk 75,000 ma sax nuħodhom, ħodhom reklami, un bat jaddom li. Dik kienet l-allegazzjoni pubblika ta' Silvio De Bono, mux jien. Sewa, issa, immaġina kemm trid tkun konfidenti fik innifsek, kemm trid tkun alla biex inti toħroġ pubblikament u tajt jienet nikser il-liġi ta' madar raġel. U ma jirġi xej. Għalxek Simon Busuttil, ta' Simon Busuttil, ma għaxek le. Simon Busuttil baqa jinsisti li le daw reklami, liħor baqa jinsisti li mumiex. Issa, aktar minn hekk, għandek problema oħra, le? Dawn nies, daw il-partiti, daw l-istazzjoniet huma proprjetà ta' partiti li l-leġizlaw mhux biss il-suq li jkompetu fih, li hija xi ħaġa perversa għall-aħħar. Immaġina, per eżempju, l-Golden Harvest għada jistembaħ u ħaj leġizla s-suq tal-ħobs. Jew tal-Audi ħaj leġizlaw is-suq tal-karozzi. You can't have a competitor legislate and make it fair for the rest of us. You're fucking all of us. Aktar minn hekk, jiena mmur fuq jinnaf, whatever, negozju. Għanajdu sma t-tixri reklam fuq il-podcast jelli kemmu, għanajdu 500. Uf, moħħu jgħajt, ma jena jgħajt nati 500 l-1 u dawk għedin fil-gvern. Jena nistaniħu il-500 plus li daw jibdew gustawna oħra. Jena ħaniħu political mileage, u taf li di Malta hija speċ ta' xi ħaġa li kulħadd jemmen ħafna biha, minn fuq reklam. Allura il-suq qed jippervertuh, 3 darbiet qed jippervertuh. Ir-raba ixu hija ksur tal-liġi ta' u inti peress li qed tipperverti s-suq. Apparti li daw ilhom ma jdaħlu l-accounts għandna 18-il sena, l-aħħar darba għadna 18-il sena. 18 u 12. Tafx vantaġġ tieħu fis-suq meta jiena nħallik liberu tagħmel dawn l-affarijiet?